Tnedit l-istrateġija sabiex il-kunsilli lokali ikollhom pjattaforma online sabiex bekk il-kunsilli lokali jkunu aktar viċin in-nies. Dan tħabbar mill-Ministru għall-Gvern Lokali José Herrera waqt konferenza tal-aħbarijiet fejn qal kif bit-teknoloġija il-kunsill lokali se jkunu aktar trasparenti u effettivi. Din l-istrateġija ġiet imnieda wara li f'Marzu l-għadda f'rapport tal-Awditur Ġenerali instab li l-Kunsilli Lokali m'għandhomx pjattaforma waħda fejn iżommu l-informazzjoni f'post wieħed. Mark Muscat li huwa konsulent fil-Ministeru tal-Gvern Lokali li qed jaħdem fuq din l-istrateġija spjega kif din se tkun qed tinkludi kull kunsill lokali pjattaforma online waħda sabiex titneħħa l-burokrazija żejda. Intqal kif dawk li għandhom xi tip ta' pjattaforma online se jkunu qed jaraw kif daw itejbu din u ssir f'lokalitajiet oħra. Semma kif bħala Ministeru qed jaħdmu ma' kull kunsill lokali sabiex jisimgħu l-idea tagħhom. Aħna li qegħdin naraw hija li fl-aħħar mill-aħħar li nkunu qegħdin nagħtu servizz aħjar lill-konsumatur. L-iskop tal-istrateġija li niffaċilitaw il-ħajja tar-residenti, tan-nies li qed jagħmlu business fil-lokalità ta' kulħadd. Fost dak li ħajsir f'din it-teknoloġija se jkun hemm is-sistema ta' mappa elettronika li tagħti dettalji eżempju ta' xogħlijiet fit-toroq li jkunu isiru fil-lokalitajiet. Il-Ministru Herrera qal kif dan il-proġett se jiswa madwar 5 miljun euro. Hija strateġija komprensiva ħafna se tinvolvi l-aspetti kollha tat-teknoloġija tal-ICT u l-ammont ta' flus li l-Gvern se jinvesti fiha din se ta' madwar 5 miljun euro.